Il-petizzjoni kienet ippreżentata lil membri parlamentari kollha huma deħlin fil-Parlament. Fl-ittra li preżentaw iż-żgħażagħ qegħdin jesprimu d-dispjaċir u r-rabja tagħhom għal fatt li 2800 żgħażagħ mhux ser jitħallew jivvotaw fir-referendum dwar id-divorzju. Jgħidu li huwa tal-mistħija li f'pajjiżna għadhom jintużaw tattiċi moqżiża biex noħonqu leħen iż-żgħażagħ. Hija inkwetanti li b'mod sofistikat żgħażagħ jiġu intimidati mill-forzi tal-ordni u jitwassalhom il-messaġġ li hemm min qed isegwu kull pass li jagħmlu. Qegħdin hawn miġburin bħala qdiet iżda primarjament għax nemmnu li f'pajjiżna għandu jkun hawn aktar trasparenza u onesta fil-mod li bih isiru l-affarijiet. Nemmnu li hija tal-mistħija li pajjiżna ser imur quddiem il-poplu b'reġistru elettorali skadut. Iż-żgħażagħ staqsew għaliex il-Partit Nazzjonalista rtira lura mill-ftehim li kien intlaħaq. Jiġifieri dak li jintuża r-reġistru elettorali ta' April ħalli bekk 2800 żgħażagħ ikunu jistgħu jivvutaw. Iż-żgħażagħ qalu li mhumiex lesti li jibqgħu passivi quddiem dan l-att deskritt bħala antidemokratiku. Nemmnu li mhux biss tikser protezzjoni li tingħata mill-Kostituzzjoni ta' Malta biex li tiggarantixxi suppost freedom of assembly din liġi, imma wkoll tikser ukoll id-Dikjarazzjoni ta' Drittijiet tal-Bniedem. Iż-żgħażagħ qalu li din il-petizzjoni mhijiex partiġjana iżda kwistjoni nazzjonali għaliex qed jinkiser dritt fundamentali. Irrilevanti jekk dawn iż-żgħażagħ humiex favur jew kontra d-divorzju. Fost il-persuni li attendew kien hemm rappreżentanti minn bosta qdiet taż-żgħażagħ fosthom il-Moviment Liberali, l-Aqda Move u l-Front kontra ċ-ċensura.